U x'jagħmel Ġuda x'jagħmel? Isibha bitqila biex jifhem il-ġenerożità, il-gratuità ta' din il-mara. Hekk għandna konfront interessanti illi nistgħu nmissu bidejna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-konfront bejn l-imħabba u l-kalkoli, l-imħabba u l-flus. Eżempju sempliċi u ħanifmu. Tnejn iħobbu lil xulxin u jgħidu li jħobbu lil xulxin u jiddikjaraw li jħobbu xulxin. Mħabba infinita kbira lejn xulxin u l-estina ta' ħajti għalik, imma mbagħad kulħadd bil-kont tiegħu. U se jiżżewġu ta' diġà separati, bil-kont separat. Interessanti dan il-Vanġelu. Għax jurina biċ-ċar li jew imħabba jew kalkoli. Jew imħabba jew flows. Interessanti dan il-Vanġelu. Għaliex? Ma jistgħux joqogħdu flimkien. Impossibbli. Għaliex? Ħanipruvaw nifhmu ftit. Hija fundamentali b'mod speċjali għal min qiegħed iħejja żwieġ. Jew għal min għadu qed jibda l-ħajja miż-żewġa. Minu bħal-ġuda mhux għax hu xi bniedem ħażin traditur le. Imma min jikkalkula, allura mena l-art tiegħi, id-dar tiegħi, imbagħad timlija hi. Tajjeb. Allura inżomm il-kontijiet kollha u x'hekk biex imbagħad tinqala xi ħaġa minnha qegħdin nikkalkulaw. Min jikkalkula l-attitudni tiegħu fuq x'inhi mibnija. Hija tifittex sikurezza, m'għandux sikurezza, m'għandux sigurtà, mhux żgur, hija jiddubita. Issa min qiegħed jiddubita, min mhux żgur x'jagħmel, jibża, u min jibża ma jistax iħobb, m'hemmx tagħmel, ma jistax iħobb verament, iħobb ta' biċċajt, dan jgħidulna San Ġwan qabel ma qalulna l-psikoloġi. Fejn hemm il-biża' ma jistax ikun hemm imħabba. Għaliex għax l-imħabba mibnija fuq il-fiduċja, l-imħabba mibnija fuq is-sigurtà, l-imħabba mibnija fuq esperjenza ta' imħabba reċiproka, ta' għotja reċiproka. Ippruvaw riflettu ftejt. Għax aħna ħafna drabi nagħmlu għażliet. Mingħajr biss ma nirriflettu. Għażliet splittjati, maqsumin. Mela jien nażel li niżżewġek u nħobbok. U min għalija li se nagħti ħajti kollha kemm hija għalik. Imbagħad ninsa dan kollu u ngħidlek isma' le ta' issa l-flus tiegħi għalija u l-flus tiegħek għalik. U nisplittjaw. Dan hu l-konfront. Bejn Ġuda u dik il-mara. Dan hu l-konfront. In-nuqqas ta' kompatibilità. Ma tistax tirraġuna, ma tistax tiftiem bejn żewġ affarijiet jew se tħobb jew se tikkalkula. M'hemmx mod ieħor. Ma tistax tħobb u tikkalkula. Ma tistax. Ma tistax. Araw x'riperkussjonijiet fil-ħajja tagħna prattika iġib Vanġelu bħal dan.